L-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo ma kienx ikkonsultat mal-ewwel mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi dwar il-proklama fil-każ tat-tixħim fix-xiri taż-żejt. Proklama li ngħatat lil George Farrugia fl-2013. Rizzo għadha meta kienet jiexed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li kompla jinvestiga r-rapport tal-Awditur Ġenerali rigward ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. Fil-verità ħankun onest ma kontx smajt biha din il-proklama dakinhar kienet fil-viċin ħafna ma kontx naf biha. Farrugia kien ingħata l-proklama fi frar tas-sena li għaddiet bil-kundizzjoni li jgħid il-verità kollha fuq il-każ tal-allegat tixħim. Rizzo spjega kif huwa sar jaf bil-proklama permezz ta' telefonata mingħand l-Ispettur Angelo Gaffa li kienet imexxi l-investigazzjoni. Kien hawnhekk li Rizzo ċempel il-kap tas-Segretarjat tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi Edgar Gallia Kurmi. Jiena peress li ma kontx riċtiena din il-proklama ma kontx involut fil-ħruġ tagħha oriġinarjament. Kont bad dak iż-żmien mal-Head of Secretariat tal-OPM, Mr. Edgar Gallia Kurmi, u informajtu b'dak li kont ġejt informat jiena. Eventwalment, Rizzo u l-Avukat Ġenerali faslu flimkien il-kundizzjonijiet tal-proklama bl-approvazzjoni tal-Gvern. Kif mistenni, Rizzo ikkonferma li fl-investigazzjonijiet issemmew ammonti kbar ta' flus. Issemmew ammonti hundreds, thousands. Kien hemm fejn anki thousands, 100,000. Waħda minnhom niftakar ma nafx kemm imma għandi l-impressjoni kienet quite lump sum. X'kienet? Ta' Tancred ta' Bone li semmaw figuri kbar. Tista' tgħidilna jekk jogħġbok. Ma thousands kbar.